Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. Il-kima gimmick tal-kima. Gimmick. Tal-kima gimmick. U għet jitħaq bin-nies u jgħidilhom li hu għandu l-maġika u għalhekk sejjaħtu dal-proġett Alice in Wonderland. Ġibna espert Ingliż minn barra, mhux Malti, mhux xi ħadd li għandu x'interess, mhux xi ħadd li jrid jidher gustus ma' dak jew gustus ma' ieħor. Barrani, oġġettiv, espert fil-qasam tiegħu. U tlabnieh jagħti l-parir tiegħu. Illum da, u l-parir tiegħu hi li da li qed jipproponu l-Labor ma jaħdimx, int qed twiegħed li sa traħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għall-familji tagħna, għall-ħwienet tagħna, għall-industrija tagħna. Jien qed ngħidlek mhux possibbli. Dik hija pura verità. Din hi gimmick oħra. Aqbdu dan id-dokument li suppost ippubblikajtu. Itfaħ ġo shredder għax ma jiswa xejn. Ma dawk l-esperti ma ġembhom wiċċhom itihom. Għax irid ikun wiċċek itik. Li tiġi qudiemna bl-esperti ma ġembek amateurs. Reġa' 4 ilu ħareġ dil-fantasija ta' dal-proġett. Jingħattila il-proposta ta' Alice in Wonderland. Il-proposta hekk suppost fantastika li sattina fi żmien sena soluzzjoni illi sa traħħas il-kontijiet b'25%. Din il-proposta ma tiswix il-karta li hi miktuba fuqha. Nkun ċara x'ma rridx noqgħod moda ħalli nkun on record li għatta il-proposta tal-Labor dwar l-enerġija hija waħda mill-affarijiet li tista' tirrovina dwar. Din hi ħmerija of the first order, gimmick li bħala qatt ma rajna f'pajjiż. Jiena ngħid dawn l-affarijiet jeżistu biss fl-istejjer tal-waħx, ma jeżistux fir-realtà. Din hija qiesha barmil mimli toqob. Jiena dan nikkunsidrah żball kriminali. Mhux tħarsu lura u tgħidlu se jerġa' jonqos għax mhux se jerġa' jonqos. Mela rridu nidraw.